dwar il-rapport li ħareġ mill-Awtur Ġenerali dwar il-kerja tal-binja tal-Ġenerali Union Arms. Jirriżulta minn dan ir-rapport li l-Segretarju Ġenerali Tom Nizar, fismi li inti kont Deputy Secretary General, kien għan il-persuna mill-Lens li tkellem mal-awtoritajiet allura setgħu jmexxu bil-kerja. Min kien dawn l-awtoritajiet li Sur Zarb kien kellem? M'għandix idea, naħseb li tistaqsuha lis-Sur Zarb li issa spiċċa minn Segretarju Ġenerali. Però jiena bħala Joseph Buġija Segretarju Ġenerali issa ta' Ġewekaz Union nżomma l-istqarrijiet uffiċjali li għamilna meta l-Awditur Ġenerali jħoss li jekk għandna minn xi mmorru l-qorti mmorru l-qorti. Aħna għandna opinjoni ta' uffiċċju ta' legali, ta' avukati li għalulna li għandna raġun fli qegħdin nagħmlu. U jien insomma dak. Il-rapport isiru xi xahar li ħareġ naħseb kellek ċans f'xahar tiċċekkja ftit tara daqsxejn ma' min kien kellem biex anke tkun tista' tirrispondi. U qed nagħmel il-mistoqsija xahar wara li ħareġ dan ir-rapport. Fil-fatt aħna rrappurtajna wkoll fil-gazzetti nerġa' nżomma l-istqarrija mhux dak il-punt hawnhekk li qegħdin illum imma llum huwa l-punt ta' kollaborazzjoni bejn trade unions. Nżomma l-istqarrija li ħerġna uffiċjali u jekk fil-każ indirizzaw il-mistoqsijiet tagħkom lis-Sur Zarb jew lill-uffiċjal tal-press tagħna. Kif tagħmlu s-soltu. Le ma nafx.